Wasalt f'Kartaġni u sibt ruħi fost ħafna mħabbiet ħżiena qisni ġotaġen bżejt jali u jfaqqa madwari. Kont għadni ma ħabbejt lil ħadd. Iżda billi kont inħobb nagħti mħabbti, bat li l-nifsi mill-qiegħ ta' qalbi fil-bżonn talli ma ħassejtnix biżżejjed fil-bżonn. F'imħabbti għall-imħabba kont infittex x'inħobb u ma ħmilx inkun moħħi mistrieħ mill-perikli u mit-triqat bla nasess. Ġewwa fija kelli ġuħ li ma rridx jaf bl-ikel ġewwieni li hu int Alla tiegħi. U dak il-ġuħ ma kienx ixebbani. Ma ġietni ebda xewqa għall-ikel li ma jitħassarx, mhux għax kont mimli bih, iżda x'aktar ma kont nieqes minnu, aktar kien idejjaqni. Ruħi tilfet saħħitha u kienet tinxteħet il-barra miġruħa b'xewqa kbira u miskina li toqgħod tinħakk mal-ħwejjeġ sensibbli li wara kollox ma kinux jinħabbu kieku ma kellhomx ruħ. Kien jiġini aktar ħelu li nħobb u nkun maħbub jekk iseħħ li nitpaxxa bil-ġisem ta' min inħobb. Għalhekk dardart in-nixxija tal-ħbiberija bil-ħmieġ tal-ġibdiet ħżiena u dallamt id-dija tagħha bit-tartru taż-żina. Kont maħmuġ u bla ġieħ. Iżda bifruqa li ma bħala fittixt li nider pulit u kol niraqqa fl-imġieba. Waqajt imbagħad fix-xibka tal-imħabba li xtaqt ninqabad fiha. Alla tiegħi, ħniena tiegħi, kemm kont twajjeb miegħi meta raxxejt li kotra ta' mrar fuq dik il-ħlewwa. Kont maħbub ukoll. Inkis wasalt fir-rabta li taxxaq. Ukoll niferħan intrabatt bil-għoqgħod tal-hemm biex nilqa' fuq is-swad besieleġ tal-ħadid mikwija bil-għejra, bit-tħassib u l-biża', bil-għadab u l-ġlied. Kien jiġbidni t-teatru, kollu xbijat tal-ħajja msejkna tiegħi u ħatab għan-nar tiegħi. Dan xi jkun li wieħed imur it-teatru biex jitnikked bid-dram taqsim il-qalb u biża' li hu nnifsu ma jridx iġarrabhom. U b'dana kollu imur jarhom u jridhom iniktuh għax dan hu il-gost tiegħu. Xi jkun dan jekk mhux bluha li tġiblek ħniena. Għax aktar ma wieħed jintreħa għal dan it-tqanqil, aktar jinħakem minnu. Jekk hu nnifsu jkun ibati bih, in-nies iżommu bi bniedem imsejken. Waqt li jekk iħoss għal ħaddieħor li jbati b'dak l-istess tqanqil, jgħidu li hu raġel ta' qalb ħanina. Iżda xi ħniena ta' qalb jista' wieħed iġarrab għal xeni ivvintati. Min imur jarhom, ħadd ma jwebblu biex jagħti għajnuna, imma jħajruh biex jitnikked biss, u aktar ma jitnikked, aktar jagħmel il-qalb lill-atturi f'dawk ix-xeni. U jekk il-hemm tal-bnedmin sew jekk ikun ġara tas-sew fl-imoddi u sew jekk le, ma jintweriex mill-attur b'mod li jnikked, min jisimgħu joħroġ il-barra mdejjaq u jgemgem. Iżda jekk dan jitnikked, jibqa' hemm b'widnejh miftuħa u jxerred dmuħ ta' ferħ. Mela l-biki u n-niked jinħabbu. M'għandniex xi ngħidu, kulħadd irid jitenna u ħadd ma jieħu gost jgħix ħajja msejkna. Iżda mbagħad jieħu gost jekk ikollu qalbu tħenn.
Imma kif tista' tħenn il-qalb jekk ma titnikketx? Jistax ikun mela li n-niket jinħab sewwa sew minħabba fek. U dan kollu ġej mill-istess nixxija tal-ħbiberija. Iżda fejn hija sejra? Fejn se tasal? Il-għala edha tħaffef lejn il-wiet ta' zift jali, farar li ma bħalu ta' xewqat mill-lar, fejn għaxtriti edha titbiddel u titqalleb imnezza u erja mit-ċarezza tagħha tas-sema. Jeħtieġ mela li nwarbu l-ħniena? Le. Qatt. Mela ħajinħabb in-niket xi drabi. Iżda iftaħ għajnejk mit-tniġġis ruħ tiegħi, taħt il-ħarsien ta' Alla tiegħi. Alla ta' missirijietna, ta' min ifaħħru u jollieħ għal dejjem. Iftaħ għajnejk mit-tinġis, għax illum ukoll inħoss qalbi tħenn. Imma f'dak iż-żmien, fit-teatru, kont nifraħ mal-maħbubin meta jsibu f'xulxin għaxqa li ġġib mistħija. Għat li tkun wirja biss u xejn iżjed, waqt li min-naħa l-oħra kont nitnikket magħhom u qisni nħoss għalihom jekk ikollhom jinfirdu. U kont nieħu gost, sew fil-ferħ u sew fin-niket. Għal kuntrarju, illum iktar tiġini ħniena minn min jifraħ b'dak li jħammar il-wiċċ milli minn wieħed li jkun donnu ġratlu disgrazzja kbira jekk ikollu jiċċaħħad minn pjaċir li għamillu ħsara jew ikun tilef għena msejken. Ma hemmx dubju li din il-ħniena hija aktar tassew. Imma n-niket li ġġib ma fi ebda gost, għax hekk wieħed jistħoqlu t-tifħir meta bid-dmir ta' mħabba jitnikket għall-imsejken. Min tassew iħenna l-ajru aktar jażel li ma jkunx hemm fuq ix jitnikket minħabba fih. U fil-każ li bniedem qalbu tajba jixtieq iddenni lill-ajru, ħaġa li ma tistax tkun, anki min tassew iħenn minn qalbu għandu mnejn jixtieq li jkun hemm l-imsejknin fid-dinja ħalli jkun jista' jħenna lihom. Mela hemm niket ta' min ifaħħru iżda mhux ta' min iħobbu. Mulej Alla li tħobb l-irwieħ, il-ħnina tiegħek hija wisq u wisq aktar safja u sħiħa minn tagħna la darba ebda niket ma jistalik. Imma min jasal sawn? Jiena l-imsejken f'dak iż-żmien kont inħobb nitnikket u nfittex fuq ix nitnikket. Fid-dwejjaq tal-oħrajn, dwejjaq ta' parsi ta' fuq il-palk, l-attur kien joġobni u jiġbidni iżjed bil-qawwi jekk bi kliemu jew emilu jislit li d-dmuħ minn għajnejja. Xejn ma nistaġeb dan. Kont qisni naġa msejkna li ħarbet mill-merħla tiegħek għax ma kienx tissapportik tassess fuqha u mtliet b'ġarab li qażżess. Kien minħabba fek li jien ħabbejt in-niket, mhux dak li jifni, għax jien qatt ma ħabbejt inġarrab dak li kont nara fuq il-palk, iżda n-niket li kont nisma' u nara fl-atturi. Niket li bħalli kieku kien iħokk li ġismi ħelu biex imbagħad isir li qisu dwiefer li bil-grif tagħhom itellaw l-infafet jaħarqu kollhom tinġis u materja tbeżza. Alla tiegħi, ħajja bħal din tiegħi kienet ħajja tassew. Mill-bogħod il-ħnina tiegħek kienet tittajjar fidila fuqi. F'kemm ħażen inħlejt meta tlaqt lilek biex niġri wara kursità sagrilega li tefetni fil-qiegħ tal-infedeltà u fil-qima qarrieqa tad-demonji
li lilhom kont noffri l-emejjer ħżiena tiegħi b'sagrifiċċju. Int kont issawwatni l-ħin kollu. U b'dana kollu kelli wkoll il-wiċċ li saħansitra matul iċ-ċelebrazzjoni tal-festi tiegħek bejn il-ħitan tal-Knisja tiegħek nixtieq ħwejjeġ ħżiena u nħabbrek biex nikseb frott il-mewt. Għalhekk int biċċirtni bis-swat. Swat li ma kien xejn jekk inqisu mal-ħtija tiegħi. Alla tiegħi, ħnina tiegħi bla qies, kien tiegħi mill-ħsarat tal-biża li fihom inxtħett brasi merfuqa u dbejt dejjem iżjed minnek għax ħabbejt triqati u mhux triqatek, ħabbejt il-ħelsien ta' wieħed maħrub. L-istudji li kienu jsejħulhom għolja kellhom huma wkoll il-ħsieb li wasluni għal qrati ċivili, jiġifieri li nkun minn ta' quddiem ħafna fihom, hekk li aktar ma nkun ninqala biex nilgħab bil-kliem, aktar ifaħħruni. Kemmu kbir il-għama tal-bnedmin biex jitkabbru saħansitra bl-istess għama tagħhom. Fl-iskola kont ġejt l-ewwel fir-retorika u ftaħart u tkabbart, kollni minn fuq bija nnifsi. Imma kif taf int, mulej, kont wisq iktar f'sikti u mbiet għal kollox mit-taqlib ta' xi wħud li kienu jsejħulhom il-qallieba, laqam ħażin tax-xjaten li kienu jagħtuhom bħala sinjal li huma nies minn tagħna. Jien kont ngħix fosthom u bil-wiċċ sfiq kollu kont nistħi li ma kontx bħalhom. Għamilta magħhom u ġieli ħadd gost bil-ħbiberija tagħhom. Iżda dejjem kelli mibeda għal emilhom, jiġifieri il-mod kif bit-taħwit tagħhom bla ebda mistħija kienu jippersegwitaw lil min jgħix bi kwietu u ma jagħti fajn ħadd u għal xejn b'xejn joqogħdu jgħadduh biż-żmien u jbaxxuh ħalli bekk jissodisfaw il-pjaċiri r-rieda tagħhom. Ma hemmx Emil ieħor li jista' jixxebbaħ aħjar ma' Emil ix-xjaten. Għalhekk il-laqam ta' qallieba joqgħodilhom sewwa ħafna. Għax huma stess maqlubin ta' taħt fuq qabel kulħadd, billi l-ispirti ħżiena minn taħt it-taħt iħawduhom u jitħqu bihom u jqarqu bihom b'dak l-istess semil li bih huma jħobbu jgħaddu biż-żmien u jqarqu b'ħadd ieħor. Fost nies bħal dawn għaddejt omri dajjef f'dak iż-żmien. Jiena u nistudja l-kodba tal-elokwenza li rid inkun minn ta' quddiem fiha bl-iskop ħażin li kolli biex niftaħar u nsib il-għena tiegħi fil-fruat tad-dinja. Matul il-kors ordinarju tal-istudju, wasalt fil-ktieb ta' wieħed awtur jismu Ċiċerun, li kważi kulħadd jistaġeb bih għal qawwa tal-sienu għat li mhux kulħadd jaqbel mal-fema tiegħu. F'dan il-ktieb li jismu Ortensju huwa jħeġġiġna l-istudju tal-filosofija. Il-ktieb ġieb bidla sħiħa fija, bidla fit-talb li kont nagħmillek mulej, bidla fil-wediet u x-xewqat tiegħi. F'daqqa waħda stmerrejt kull tama fierħa u bħeġġa ta' qalb li ma titwemminx, bdejt nixtieq ħafna l-erf li jibqa' dejjem. Kont diġà qbadt tinqum biex nerġa' lura għandek. Jiġifieri mhux biex nitħarreġ fil-sieni. Taħriġ li kont qisni qed nixtrih bi flus ommi meta kelli 19-il sena u missieri kien ilu diġà sentejn mejjed. Mhux biex nitħarreġ fil-sieni kont qed ninqeda b'dak il-ktieb. Anqas ma bqajt mirbuħ mill-mod kif l-awtur fisser ruħu.
iżda minn dak stess li qal. Xħerqa kelli Alla tiegħi. Xħerqa kelli biex nerġa' nittajjar minn din l-art tal għandek minkejja li ma kontx naf x'istajt nagħmel bija. Għax il-erf qiegħed għandek. Issa l-imħabba tal-erf bil-Grek tissejjaħ filosofija. U dak il-qari kebbes fija din l-imħabba. Hemm uħud li biex iqarqu jiqdew bil-filosofija u jlibsu l-iżbalji tagħhom bil-libsa kollha lwien u ġmiel ta' dan l-isem kbir, għażiż u mweġġaħ. L-awtur ta' dak il-ktieb isemmi bisimhom u jakkuża tista' tgħid lil dawn in-nies qarrieqa kollha li jgħixu fi żmienu u qabel. U hekk tintwera fid-dawl it-twissija tas-saħħa magħmula mill-ispirtu tiegħek permezz tal-qaddej twajjeb u ħlejju tiegħek. Qisu li ħadd ma jassarkom b'filosofija u kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu li fih hemm tammar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem. Int id-dawl ta' qalbi. Int taf li f'dak iż-żmien kont għadni ma smajġ b'dan il-kliem tal-Apostlu. Imma fit-tħeġġiġ ta' dak il-ktieb sibt ħaġa waħda li kont noss. Għax id-diskors tiegħu kien anqalni u jixelni u jkebbisni biex inħobb, infittex, insib, inżomm u nħaddan qawwi miegħi mhux din jew dik l-iskola filosofika, iżda l-erf innifsu kien li ma kien. Ħaġa waħda biss kienet tiksir li qalbi f'dik il-ħeġġa kollha. Jiġifieri li f'dak il-ktieb ma sibtx l-isem ta' Kristu. Għax dan l-isem fil-ħnina tiegħek mulej. Dan l-isem tas-Salvatur tiegħi, ibnek, il-qalb ċkejkna tiegħi, xorbitu bit-tieba ma' ħalib ommi u żammitu bis-sħiħ. U jekk ktieb ma jkunx fih dan l-isem, imqar jekk ikun miktub bis-sena u r-reqqa u jgħid is-sewwa lili ma kienx jisraqni għal kollox. Għalhekk għamilt il-ħsieb li nieħu f'idejja l-kodba mqazza ħalli nara x'kienu. U wara f'għajnejja sibthom ħaġa li la hi mostura l-imkabbrin u lanqas mikxufa għaċkejknin. Il-kelma tagħhom għall-ewwel ikibja. Imbagħad għajl tola fil-ħsieb u tinsatar fil-misteru. Jien fil-qagħda li kont ma seħħlix nidħol il-ġewwa fihom u mbaxxi rasi għal passi tagħhom. Meta ftaħthom ma ħassejthomx kif inħosshom illum jienu nitkellem fuqhom. Derli li ma kellhom ebda kobor li stajt inqabblu mal-kobor ta' Tullju. Kont hekk minn fuq bija nnifsi li kelli nitwarrab mit-triq tagħhom. Deni ma stax jidħol sal-qalba tagħhom. Dawn huma kodba magħmula biex jikbru ma' ċkejknin. U jien ma rridx nitbaxxa u nsir ċkejken. Kolni merfuħ u minn fuq bija nnifsi ist ruħi bi kbir. Ġara mbagħad li sibt ruħi fost nies mitlufin fit-tkabbir tagħhom. Moħħhom fil-ġibdiet tal-art u l-ablaba.
kellhom ġo f'ommhom iġbieki tax-xitan u ċappa d-dellek imsawra mit-taħlit tas-sillabi ta' ismek, isem il-Mulej Ġesu Kristu u isem l-Ispirtu Santu, difensur u faraġ tagħna. Dawn l-ismijiet kienu l-ħin kollu fuq xoftejhom, iżda biss bħala leħen u ħoss tal-sien, għax mill-bqija qalbhom kienet fierħa mill-verità. U kienu jgħidu verità, verità, kelma li kienu itennu ili sikwiet. Iżda l-verità qatt ma kienu jafu fejn toqgħod. Għax ma kienux jgħidu ħlif gideb kull darba li jitkellmu mhux biss fuqek li int tassew il-verità, iżda wkoll fuq dawn il-prinċipji ta' did-dinja maħluqin minnek. Missier tiegħi li żjed twajjeb, ġmiel ta' kull ġmiel, għall-imħabba tiegħek messni ħallejt warajja saħansitra lil dawk il-filosofi li qalu sewwa dwar dawn il-prinċipji. O verità, verità, kemm kont nitniet għalik mill-qiegħ ta' qalbi sa minn dak iż-żmien, meta dawk il-ħalja ta' sikwiet u b'ħafna modi kienu jsemmuk miegħi bil-sienhom biss u b'kotra ta' kotba ħoxnin. Dawn kienu l-platti li resquli qudiemi meta kont imġewwa ħalik. U f'dawn il-platti minflok ma offrew li lilek tawni x-xemx u l-qamar. Ħlejjaq tiegħek sbieħ, Iva, imma ħlejjaq tiegħek li mhumiex int anqas ma huma l-ewlenin fil-ħolqien, għax il-ħlejjaq spiritwali tiegħek jiġu qabel dawn li naraw bajnejna għad li huma dwal kbar fis-sema. Iżda l-ġuħ u l-għaġġ tiegħi anqas ma kienu għall-ħlejja ewlenin tiegħek, imma għalik innifsek, o verità, li fik ma hemm ebda tibdil u anqas dell ta' tidwir. Fuq dawk il-platti offrew li dejjem fantażmi li għad li kienu mill-isbaħ, kien ikun aħjar għalija nħobb din ix-xemx li vera għax għall-inqas narawha b'għajnejna, milli dawk il-ħwejjeġ folots li permezz tal-għajnejn iqarqu bil-moħħ. Jien bqajt niblaħħhom għax der li qiegħed niekol lilek, iżda ma kiltomx bħal wieħed ġewħan, għax fħalqi ma kontx inti hemm fihom lilek bħal ma int tassew. Dawk il-ħwejjeġ boħra u firħa ma kinux int. U lili mhux biss ma kinux ixebbawni, anzi kienu jħalluni aktar bil-ġuħ. Li kelli noħolmu bih jiġbaħ ħafna lil dak li nieklu meta nkunu mqajmin, iżda xejn ma jwetina waqt l-irqad, għax reqdin nkunu. Imma dak li kell b'xejn ma kienx jiġbaħ lilek kif araftek issa wara li kellimtni. Kien biss tberfil il-moħħ b'sura ta' iġsma folots. U ma iżjed ċerti minnhom dawn l-iġsma tassew li naraw bil-għajnejn tal-ġisem, sew fis-sema u sew fl-art. Aħna narawhom bħalma jarawhom il-bejjem u t-tajr, iżda huma ċerti iżjed milli meta nimmaġinawhom. Terġa' mbagħad, anki meta nimmaġinawhom, inħossuna aktar ċerti minn meta permezz tagħhom nistħajlu ħwejjeġ oħra akbar u bla tmiem li b'xejn ma jeżistu, bħalma huma l-fruat li f'dak iż-żmien kienu l-ikel tiegħi li ma wetieni xejn. Int imħabba tiegħi li minħabba fik sirt dajjef biex inkun qawwi. Int la int dawn l-iġsma li naraw imqar fis-sema, lanqas l-oħrajn li ma narawhomx hemmhekk. Dawn huma kollha ħolqien tiegħek. U int ma tqishomx fost l-aqwa li għamilt fil-providenza tiegħek.
kemm int il-bot aktar minn dawn il-fantasiji tiegħi li bxejn ma jeżistu. Huma aktar ċerti il-fantasiji tal-iġsma li jeżistu u l-iġsma stess huma aktar ċerti minnhom, iżda mhumiex int. Int anqas ma int ir-ruħ li l-ħajja tal-iġsma u li għalhekk hija aħjar u aktar ċerta mill-istess iġsma. Int il-ħajja tal-erwieħ, il-ħajja tal-ħajjiet. Inti tgħix fik innifsek u ma titbiddel qatt, ħajja ta' ruħi. Mela fejn kont f'dak iż-żmien u kemm kont il-bot minni? Jien qatt niġġerra l-bot minnek, imċaħħad saħansitra mill-ħarrub tal-qżieqes li kont nalifhom bil-ħarrub. Il-ħrejjef tal-għalliema fl-iskola u tal-poeti kienu aħjar minn dawk iġbieki. Il-versi u l-poeżija u Medea tittajjar u mażgur aktar siwja mill-5 elementi mibdulin b'ħafna modi permezz tal-5 erien tad-dlamijiet. Ħwejjeġ li qatt ma jeżistew imma jeqirdu lil min jemmen fihom. Għad li fil-versi u l-poeżija nista' tassew insib xi għajxien għal moħħi. Qatt ma qed li l-ħrafa ta' Medea tittajjar ġrat tassew minkejja li kont intenni l-versi tagħha fl-iskola. U anqas ma kont nemmina meta nisma' l-ħadd ieħor itennija. Imma dak il-qerq emmintu. Ħażin għalija. Ħażin għalija. Minn dawk it-turġien niżluni fil-qiegħ tal-ammieq bid-dbatija u kolni mħeġġeġ għall-verità li kont nieqes minna. Fil-waqt li lilek Alla tiegħi. Nistqarlek dan għax ħennejt għalija sa minn qabel ma għaraftek. Lilek kont qiegħed infittxek mhux bid-dawl tad-den li bih ridni nkun aqwa mill-bejjem, iżda bis-sensi tal-ġisem. Inti kont fija aktar il-ġewwa minn dak li hu l-iżjed ġewwieni ġo fija, u ogħla minn dak li hu l-ogħla fija. Ħbatt ma dik il-mara sfieqa u bla għaqal tal-parabbola ta' Salamun li nxteħtet bil-qiegħda fuq siġġu fil-bieb ta' dara u qalet ħelu l-ilma misruq u tajjeb il-ħobs meħud bil-moħbi. I qarqet bija għax sabitni barra nħares bil-għajnejn ta' ġismi u nixtar waħdi dak li kont qed nibla permezz tagħhom. Ma rafx x'inhu dak li hu ta' bil-ħaq il-veru. U bħal qisha reqqa kienet iġġalni naqbel mal-qarrieqa boloħ tiegħi meta xi ħadd kien jistaqsini minn fejn u ġej il-ħażen, jew jekk Alla jitqies f'sura ta' ġisem, jekk għandu x-xar u dwiefer, jew jekk għandniex nodduhom bnies ġusti lil dawk li kienu jiżżewġu ħafna nisa f'daqqa, joqtlu lil bnedmin u joffru l-bejjem b'sagrifiċċju. Jien ma kont naf xejn fuq dan u kont nitħawwad. Jiena u nidbiet mill-verità derli li kont miexi lejha, għax ma għarafx li l-ħażen mhuwiex ħaġa oħra ħlief iċ-ċaħda tat-tieba sa ma jasal fix-xejn li hu xejn. Imma dan kif stajt narfu jekk għajnejja ma kinux jaraw aktar il-bogħod mill-ġisem u moħħi ma kien jilmaħ xejn il-hemm mill-fantasija. Ma għarafx li Alla huwa spirtu. M'għandux ġisem imqassam f'membri fit-tul u l-wisa. U anqas ma għandu daqs, għax id-daqs f'biċċa minnu u wiċken mid-daqs kollu. U anke kieku d-daqs kien bla qies, kull biċċa minnu fl-ispazju kienet tkun iċken mid-daqs fil-kobor kollu tiegħu bla qies.
Jiġifieri, ma kienx ikun kollimkien kollu kemmu bħalma hu l-Ispirtu, bħalma hu Alla. Fuq kollox, ma kelli ebda ħjiel dwar xem ġewwa fina li għamilna neżistu u li minħabba fih inħlaqna fuq ġbija ta' Alla kif tgħid sewwa l-Iskrittura. Anqas ma raft x'inhi l-ġustizzja tas-sew u tal-qalb, dik li tiġġudika mhux skont id-drawwiet, imma skont il-liġi li żjed sewwa ta' Alla li jista' kollox, li fuqha għandhom jissawru d-drawwiet ta' pajjiżi u żminijiet għal dan jew dak il-pajjiż jew żmien, waqt li tibqa' l-istess kullimkien u dejjem, mhux hawnhekk mod u hemmhekk mod ieħor, jew illum mod u għada ieħor. Kien skont din il-liġi li ġew iġġustifikati Abraham, Iżak, Mosè, David u dawk kollha li qalgħu it-tifħir minn fomm Alla. Iżda dawk li ma jifhmux jiġġudikawhom beħżiena, għax il-ġudizzju tagħhom jagħmluh minn fuq tribunal tal-bnedmin u jqisu d-drawwiet kollha tal-ġens tal-bnedmin skont id-drawwiet tagħhom infushom. Bħal dak li ma jifhimx fl-armatura u ma jafx fejn kull biċċa għandha tintlibes, ikun irid ixett f'rasu il-biċċa li tagħti l-koxxa u jilbes l-elmu f'saqajh, imbagħad igerger u jgħid li ma joqgħodlux sewwa. Jew bħal dak li meta f'xi jum iffissat ma jkunx jista' jsir negozju wara nofsinhar, jaqbad jisħon għax ma jħalluhx juri merkanzija li jista' juriha filgħodu. Jew fl-istess dar jara għaddej imiss bidejh ħwejjeġ li min iservi x-xorb ma jitħallix imisshom. Jew jara jsir fil-maqjel dak li ma jistax isir fuq il-mejda u jgħadab għax f'dar waħda u familja waħda ma jingħatax l-istess xogħol lil kulħadd u fid-dar kollha. Hekk huma dawk li jinkorlaw x'in jisimgħu lill-ġusti tal-imoddi setgħu jagħmlu dak li l-ġusti tal-lum ma jistgħux jagħmlu. Jew li Alla lil dawk ordnalhom ħaġa u lil dawn oħra skont il-ħtiġijiet taż-żmien li jkun, waqt li sew dak u sew dawn il-koll qdew ġustizzja waħda u l-istess. U madankollu huma stess jaraw li f'dar waħda mhux kollox jixraq lil kulħadd. U dak li sa minn żmien twil kien jista' jsir, wara siegħa ma jkunx jista' jsir iżjed. Jew ħaġa frokna waħda tista' jew għandha ssir, waqt li frokna oħra fil-qrib ma tistax issir, u min jagħmilha ikun ikkastigat. Jaqgħu il-ġustizzja fiha l-varjetà u tista' tinbidel. Huma żminijiet ikkontrollati minna li ma jimxux pass wieħed għax żminijiet huma. Il-bnedmin ta' ħajja qasira fuq l-art ma għandhomx is-sens biex jistgħu jqabblu ċ-ċirkustanzi ta' żminijiet u ġnus oħra li huma ma għaddewx minnhom, maċ-ċirkostanzi li huma stess jgħaddu minnhom. U għalhekk ikemmxu xoftejhom. Iżda mbagħad malar jistgħu jaraw x'inhu dak li f'ġisem wieħed, jew f'jum wieħed, jew f'dar waħda jixraq lil dak il-membru, lil dak il-waqt, lil dak il-post, jew lil dak it-tali, u għal dan joqogħdu. F'dak iż-żmien ma kont naf xejn minn dawn il-ħwejjeġ u ma ntbaħħx bihom. Kienu jolqtuli għajnejja minn kullimkien bla ma narhom. Meta kont intenni l-versi tal-poeżija ma kinux iħalluni nqiegħed l-aċċenti li rrid jien fejn ħabat, imma kien ikolli nażel dawk li jaqblu ma dan jew dak il-metru. U f'vers wieħed ma kontx inħaddem l-istess aċċent dejjem.
U dan minkejja l-sena nfisa li bija kont intenni l-poezija ma kellix regoli għal-post u oħrajn għal-post ieħor. Iżda kienet tiġborhom kollha f'daqqa. U jien ma fimx illi l-ġustizzja li fuqha mxew nies tajba u qaddisa kienet tiġbor f'daqqa l-kmandamenti kollha tagħha b'mod ola u isbaħ. I ma kienet titbiddel xejn. U madankollu ma kienx tobbliga kollox f'daqqa f'kull żmien. Iżda kienet tqassam u tordna kollox skont ma jaqbel għal kull żmien. Fil-għama tiegħi ma qdart li l-patriarki twajba mhux biss għax fi żminijietom għexu kif Alla riedhom u nebbaħhom. Iżda wkoll għax ħabbru l-ġejjieni kif Alla wrijulhom minn qabel. Hemm xi żmien jew x'imkien fejn mhuwiex sewwa tħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu u tħobb lil għajrek bħalek innifsek. Mela l-emil ħażin kontra n-natura għandna nikkundannawh u nikkastigawh dejjem u kull imkien bħal l-emil tan-nies ta' Sodoma. Kieku n-nies kollha jagħmlu bħalhom, il-liġi t'Alla xorta waħda kienet tikkundannahom għall-istess ħtija għax Alla ma ħalaqx lill-bniedem biex jinqeda bih innifsu b'dan il-mod. Infatti, jekk bil-ġibdet ħżiena niċsu l-istess natura maħluqa minnu, bekk inkunu nħassru l-istess saqda li neħtieġ ikun hemm bejna u bejn Alla. Għalhekk inkunu fejn inkunu, jeħtieġ inħarsu d-drawiet tal-post u nitbedu minn kull nuqqas li joħodna kontra dawn l-istess drawiet biex ma jkun hemm ħadd la ċittadin u lanqas barrani li għal-gosti koroħ tiegħu jikser il-patt magħmul bidrawwa jew bliġi bejn in-nies tal-istess belt jew ġens li jkun. Għax kull parti li ma taqbilx ma' sħiħ tagħha tweġġa' l-għajnejn. Iżda meta Alla jagħti ordni kontra drawwa jew patt, ikunu li ma jkunu, dan l-ordni għandu jiġi mħares ukoll jekk qatt ma tħares fl-imoddi. Jekk intesa' għandu jiġġedded u jekk ma kienx imwettaq għandu jitwettaq. Is-sultan fil-belt li jaħkem fuqha jista' jagħmel liġi li qatt ma saret minn sultan ieħor qablu jew minnu nnifsu. U wieħed ma jkunx jonqos lis-soċjetà jekk iħarisha, anzi, għall-kuntrarju, jonqos lis-soċjetà jekk ma jħarisihx. Infatti, huwa patt aċċettat minn kulħadd u kullimkien li s-soċjetà tal-bnedmin għandha tobdi l-islaten tagħha. Mela kemm iżjed għandna naqdu bla ebda tlaqliq u f'kollox lill-Alla li jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha tiegħu. Bħalma fost is-setat tas-soċjetà tal-bnedmin, is-seta l-kbira tiġi qabel iż-żgħira f'dik li hi ubbidjenza. Hekk Alla qabel kulħadd. L-istess jingħad dwar l-ħtijiet ta' dawk li jridu jagħmlu ħsara lil għajrhom billi jew jgħajruh jew jagħmlu l-uddeni biex jitħallsu minnu bħal fil-każ tal-Edewwa, jew biex isirqulu ġidu kif ħalliel jisraq lil min ikun għaddej, jew biex jeħilsu minn xi ħsara bħal meta jibżgħu minn xi ħadd, jew għax jgħiru għalih kif wieħed jgħir għal min hu aħjar minnu, jew għax ikunu jinsabu tajjeb f'xi ħaġa u ma jaħmlux li ħadd ieħor isir bħalhom, jew isewdu qalbhom jekk kienu bħalhom. Inkella għal gost biss li jaraw il-għawġ fuq għajrhom
bħal min imur jara l-ġlied tal-gladjaturi, jew bħal min għal xejn b'xej jitħaq bil-proxmu tiegħu u jgħaddih biż-żmien. Dawn huma lejjun tal-ħażen li jnixxu mill-ġibdiet ħżiena tal-ħakma tal-għajnejn u tas-sensi sew jekk jitnisslu minn waħda biss minn dawn il-ġibdiet u sew jekk jitnisslu minn tnejn jew mit-tlieta kollha f'daqqa. U bekk wieħed jgħix ħajja ħażina kontra l-ewwel 3 kmandamenti u s-7 l-oħra, l-arpa ta' 10 kordi, it-tegalgu tiegħek, Alla l-aktar għoli u l-aktar ħelu. Iżda liema hemm il-ħażin se jolqot lilek, int li jebda taħsir ma jista' jagħmel bik. Liema nuqqas jista' jsir kontra tiegħek, int li jebda ħsara ma tista' tiġrilek. Imma inti tikkastiga l-ħtijiet li l-bnedmin jagħmlu kontra tagħhom infushom, għax ukoll meta jidimbu kontrik, id-den jagħmluh lil ruħhom stess u jitqarqu fil-ħażen tagħhom għax iħassru u jqalbu n-natura tagħhom maħluqa u magħmula minnek billi jew jinqdew ħażin b'dak li jistgħu jinqdew, jew jitkebsu bix-xewqa li jinqdew kontra n-natura b'dak li ma jistax jinqdew. Huma wkoll ħatja għax f'qalbhom u bi kliemhom jgħadbu bl-aħrax kontrik u jaħduha kontra n-niggieza, jew għax b'wiċċhom sfiq jifirħu li bit-tnassis u l-firdiet ikunu sebqu it-trufijiet kollha tas-soċjetà tal-bnedmin skont ma jkunu ġobhom jew ma oġobhomx. Dan kollu jiġri meta l-bniedem jitlaq lilek, il-għajn tal-ħajja, li int waħdek u tassew il-ħallieq u mexxej ta' kollox. U kollu mkabbar bih innifsu, iħobb biċċa waħda minn ġid għarrieqi. Għalhekk nerġgħu lura għandek bitħieba umli u inti s-saffina mid-drawit ħżiena tagħna, tħenn għal min jistqarlek dnubietu, tisma' l-krib tal-ilsiera u tħollna mill-irbit li ntrabatna bih, ħalli ma nerġgħux nerfgħu rasna kontrik bl-iskuża ta' ħelsien fals u reba għaż-żejjed u nsibu ruħna fil-periklu li nitilfu kollox. Għax inkunu nħobbu iżjed il-ġid tagħna milli lilek il-ġid ta' kulħadd. Imma fost il-ħtijiet u n-nuqqasijiet u tant ħażen ieħor, hemm ukoll id-dnubiet ta' dawk li huma miexja fit-triq it-tajba. Dnubiet li min jagħmel ħaq bir-reqqa imma qdarhom għax jonqsu mir-regola tal-perfezzjoni u fl-istess ħin ifaħħarhom minħabba t-tama tal-frott għalli ġej, kif wara żbul jiġi l-qamħ. Naraw ukoll emil ieħor li qisu ħtija jew nuqqas, iżda mhuwiex dnub, għax la jriex lilek Alla sidna u lanqas lis-soċjetà tal-bnedmin. Bħal meta wieħed jikseb xi ħaġa siwja ħalli jinqeda biha meta jkun jeħtieġha u ma jkunx ċert jekk kisibiex biex jaqta' xewqtu biss. Jew bħal meta wieħed li għandu s-seta kif imiss jikkastiga lil ħati bil-ħsieb li jsewwi traqatu u ma jkunx ċert jekk dan għamlux għax taqlu l-ħsara. Jiġifieri hemm bosta emejjel li l-bnedmin iħossu li mhumiex ta' min jaqbel magħhom waqt li huma approvati bix-xhieda tiegħek. U hemm bosta oħrajn li l-bnedmin ifaħħruhom
waqt li x-xieda tiegħek tikkundannhom. Għax sikwit jiġri li l-Emil inħarsu leħ b'mod li ma jaqbilx mal-fema ta' min jagħmlu u maċ-ċirkustanzi taż-żmien moħbijin għalina. Iżda meta inti bla ħadd ma jkun jistenna f'daqqa waħda tordna ħaġa mhix tas-soltu li forsi fl-modi kienet ipprojbita. Ukoll jekk għal xi żmien ma turiniex ir-raġunijiet tiegħek u l-ordni tiegħek ma jkunx jaqbel mal-patt tas-soċjetà ta' xi wħud mill-bnedmin. Min jiddubita li aħna għandna nobdu meta s-soċjetà ġusta tal-bnedmin hija dik li taqdi lilek. Imma ħieni min jaraf li l-ordni jkun ġej minnek. Għax kull ma jsir mill-qaddejja tiegħek isir jew biex jintwera x'inhu meħtieġ illum, jew biex il-ġejjieni jitħabbar minn qabel. Jien ma kont naf b'xejn minn dan. U għalhekk kont niddieħaq b'dawk il-qaddejja u profeti għad-disinn tiegħek. Jien kont niddieħaq bihom u swili biss biex int tiddieħaq bija. Għax qajla qajl u bla ma ndbaħt ħallejt lil min iwaqqani f'dawk il-ħmerijiet sa ma emmint li t-tin meta jinqata' u s-siġra ommu jibku biki tal-ħalib. Imma jekk xi ħadd mill-qaddisin tagħhom jiekol tina li mhux hu imma ħadd ieħor ikun ħati tal-qtuħ tagħha huwa jaġġina fl-istonku tiegħu u fost ngħid u talb u tifwieq man-nifs tiegħu joħroġ minnha anġli u saħansitra farkiet minn Alla. Dawn il-farkiet ta' Alla l-għoli u l-veru kienu jibqgħu marbutin fil-frotta li kieku l-irbit tagħhom ma nħallx fl-istonku u bis-snien tal-mażul qaddis. U jiena l-imsejken emmint li aktar għandna nħennu għal-frott tal-art milli għal-bnedmin li l-frott tisir għalihom. Jekk wieħed bil-ġuħ mhux manikew kellu jitlob xi ħaġa biex jitrejjaq. Il-bukkun li jingħatalu kien ikun qisu ġie kkundannat għall-mewt. Int middejt idek mill-għoli u ħlistni minn dan il-ammieq ta' dlamijiet. Waqt li ommi il-qaddejja fidila tiegħek kienet tibki għalija quddiemek aktar milli l-ommijiet jibku fuq il-ġisem mejjed ta' wliedem. Għax fl-ispirtu tagħha permezz tal-fidi li inti tajta hija rat il-mewt tiegħi. Inti smajta mulej. Smajta u ma warrabx minn quddiemek id-dmuħ tagħha li kien jixxerret u jsaqqi l-art taħt għajnejha kull fejn kienet titlob. Inti smajta. Għax minn fejn setet ġieta dik il-ħolma li farraġta biha u li warajha aċċettat li tiġi toqgħod miegħi u taqsam f'mejda waħda miegħi fid-dar. Hija l-ewwel ma riditx għax kienet tistmer u tobot li żball midaj tiegħi. Istħajlet li kienet wieqfa fuq travu tal-injam u rad żagħżugħ kollu dija u ferħ riesaq lejha u jitbissmilha fil-ħin li hi kienet imnikta u qalba maqsuma. U staqsija x'kienu d-dwejja u l-biki tagħha ta' kuljum. Mhux biex ikun jaf, iżda biex jgħidilha kelma ta' ġid, kif bosta drabi jiġri. U hi weġbitu li kienet qiegħda tibki t-telfa tiegħi. Imbagħad wissija
biex isserraħ rasa. Għallila biex tħares sewwa, ħalli tara li fejn kienet hi kien hemm jien ukoll. Hi ħarset u rat lili ma' ġemba wieqaf fuq l-istess travu. Min batiela din il-ħolma? Kont int, it-tieba li tista' kollox. Int li lqajt ix-xewqa ta' qalba li tieħu ħsieb ta' kulħadd daqskemm ta' wieħed waħdu. U tieħu ħsieb ta' wieħed daqskemm ta' kulħadd f'daqqa. U minn fejn kienet ġejja din l-oħra wkoll, jiġifieri li meta qalt li x'ħolma kellha u jien għamilt kemm stajt biex infissirjela fis-sens li aktarx hi ma kellix taqta' qalba li għad tkun bħali. Le, weġbitni minnu fih u bla tlaqliq ta' xejn, għax dak iż-żagħżugħ ma qallix fejn ikun hu tkun int ukoll. Iżda fejn tkun int ikun hu wkoll. Nistqar quddiemek mulej. Dak li niftakar kif nista' niftakru llum. U li jien qatt ma ħbejtu. Li din it-tweġiba li tajtni permezz ta' ommi mqajma anqlitni wisq aktar mill-istess ħolma tagħha. Hi ma tħawdet xejn bit-tifsira falsa. Imma qisha vera li jiena tajta. Minnu fih rad dak li kienet qatt trid tara u li jiena ma rajtux qabel ma qalt li bihi. Dik il-mara twajba biex titfarraġ fid-dieqa li kellha. Fil-ħolma tagħha tħabbrilha sa minn żmien twil qabel il-ferħ li kienet se ġġarrab wara bosta snin. Għax għaddew kważi 9 snin li matulhom odost f'dak il-ħama font u fid-dlamijiet tal-qerq. Bosta drabi għamilt ħilti kollha biex noħroġ minnu, imma bqajt nodos dejjem iżjed ġo fih. Dik l-armla twajba, safja u qaddisa kif tħobbhom int, issaħħet fit-tama. Iżda ma ejjeċ tibki u titniet, u l-ħin kollu fit-talb tagħha baqgħet ixxerred dmuħa għalija quddiemek. It-talb tagħha wasal għandek, u madankollu lili ħallejt nindur u nitqalleb f'dak id-dlam. Niftakar u rrid insemmi tweġiba oħra li tajtni f'dik il-ħabta. Hemm ħafna ġrajiet li se nħallihom barra, għax irrid inħaffef biex nasal f'dawk li qed jafsuni l-iżjed biex nistqarrhom. Bosta ġrajiet oħra ma niftakarhomx. Tajtni mela tweġiba oħra permezz ta' saċerdot tiegħek. Isqof, imrobbi fil-Knisja u mħarreġ fil-kotba tiegħek. Dik il-mara talbitu biex jindenja ruħu jitħaddet miegħi, jurini l-qerq tal-iżbalji tiegħi, ibedni mill-ħażen u jallimni s-sewwa. Hekk kienet tagħmel kull darba li tiltaqa' ma' xi ħadd jinqala tajjeb għal dan. L-isqof ma rridx u wera kemm kien għaqli tassew kif stajt nifhem aktar tard. Għalilha li jien kont għadni qiebes għat-tagħlim, għax il-għaqda tiegħi ma' dawk l-eretiċi kienet ħaġa ġdida għalija u nefħitni. Kif ukoll għax kont diġà qbadt xi kwestjonijiet żgħar ma' bosta wħud li ma kinux imħarġa biżżejjed u waqqajthom kif istess kienet qaltlu. Ħallih għalissa, għalilha, biss itlob lil mulej għalih, il-qari jiftaħlu għajnejh u waħdu jara x'inhu l-iżbal tiegħu u kemm hu ikraħ. U żied jgħidilha li hu wkoll fi ċkunitu
kellu x'jaqsam mal-Manikej, għax ommu tqarqet minnhom u telqitu f'idejhom u kien mhux biss qara iżda wkoll ikkopja tista' tgħid il-kotba kollha tagħhom. Imbagħad bla ma ħadd ħaqqaqa miegħu jew fittex ifehmu, waħdu ntebaħ kemm dik is-setta kienet ta' min jaħraba u għalhekk ħaraba. Iba qed tisimgħu, iżda ma rriditx toqgħod bi kwieta. Anzi bit-talb u b'ħafna biki, komplet tissikkaħ biex jarani u jitħaddet miegħi, sa ma fl-aħħar dejqitu u kważi telfitlu sabru. Ħallini qalilha għax żgur daqskemm minn żguraw li l-iben ta' dan id-dmugħ kollu ma jistax jintilef. Kif sikwit kienet tgħidli stess hija u titħaddet miegħi. Dan il-kliem ħaditu bħalli kieku nieżel mis-sema.